Fit-tmiem laqgħa tal-Kabinett fil-Kamra tal-Kummerċ il-Belt, il-Prim Ministru Robert Abela aċċenna li l-prijorità tibqa' s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Fit-tweġibiet li tal ġurnalisti, il-Prim Ministru fakkar kif ittieħdet id-deċiżjoni li jiġu kkanċellati l-attivitajiet tal-massa anki jekk kien hemm miljuni ta' euro involuti. Ġejna f'deċiżjoni li nażlu bej li ninjettaw 25 miljun fl-ekonomija ta' pajjiżna li kienu ġejjin mill-mass events, jew li nħarsu s-saħħa, xtaqna li ġibna l-25 miljun biex fost oħrajn biex ninvestuhom fil-faċilitajiet tas-saħħa. Però ħadna deċiżjoni li nikkanċellaw l-events tal-massa priorità tibqa' s-saħħa tal-poplu Malti. Il-Prim Ministru qal kif pajjiżna għandu rata qawwija ta' testijiet tal-COVID-19 tliet darbiet iktar mill-medja Ewropea. Stajna ħadna pożizzjoni, żgur ma ħnissa nagħmluha. Illi ngħidu ħannaqsu n-rata ta' testijiet, jew nħalluha kif inhi. Ħalli ma jkollniex ħafna pożittiv. Aħna bil-kontra żidna n-numru ta' testijiet spjega ħad-deputat Prim Ministru se nkomplu nżidu ir-rata ta' testijiet, in-numru ta' testijiet li jsiru kuljum u nikkonsidraw miżuri oħrajn ukoll bħala testing biex dejjem inkomplu ntejbu f'dan il-qasam ħajkollna dejjem stampa reali. L-importanti xorta nibqa' naċċenna huwa li każijiet li għandna f'pajjiżna għal raġuni jew oħra huma ta' sintomi ħfief ħafna, dik hija realtà. Mistoqsi dwar il-kundizzjoni tal-ħaddiema li qed jaħdmu fiċ-ċentri fejn qed isiru testijiet tal-coronavirus, il-Prim Ministru qal li tħassib tal-ħaddiema ġie indirizzat u dawn il-ħaddiema u oħrajn fuq quddiem tal-ġlieda kontra l-imxija jixirqilhom l-aqwa rikonoxximent u se jkollhom ir-riżorsi disponibbli kif dejjem kellhom. Dwar l-iskejjel il-Prim Ministru fisser bħala punt kruċjali l-importanza li ma ntelfux it-tagħlim u l-iżvilupp edukattiv tat-tfal. Fl-intendenza tas-saħħa pubblika, il-Professur Xarmin Gawċi se tkun qed tagħmel il-protokolls li huma meħtieġa sabiex wieħed jista' jkollu tagħlim illi huwa safe f'ambjent illi huwa wieħed safe, però l-importanza kruċjali li ma ntelfux l-iżvilupp edukattiv ta' tfal tagħna. Ġin kellha jkollna sitwazzjoni fejn ma jkollniex il-pandemija imma jkollna sitwazzjoni fejn jkollna katastrofi fl-iżvilupp edukattiv. Meta mistoqsi dwar jekk hemmx ħsieb li jestendi l-għajnuna tal-Gvern fil-ħlas tal-pagi tal-ħaddiema tan-negozji privati, il-Prim Ministru qal li wieħed irid jevalwa s-sitwazzjoni li tinbidel minn jum għal ieħor iżda iddikjara li diġà bdiet iddur ir-rota ekonomika ta' pajjiżna u min ikun jibqa' jeħtieġ l-għajnuna żgur mhux se jitħalla waħdu minn dan il-Gvern.